Grupp ta' 45 drummer ingħaqad fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn ta' sorpriża lil bosta persuni li nsertaw għaddejjin b'rappreżentazzjoni mużikali live. Dan huwa l-grupp Belġjan Kontricht Dramt illi jdur id-dinja u jaqsam messaġġ ta' kooperazzjoni, diversità u għaqda. Fost dawk illi laqgħu lil din l-għaqda f'Beltna kien hemm il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li faħar din l-inizjattiva innovattiva li għandha lan li tippromovi kultura inklusiva u aċċessibbli permezz ta' xi ħaġa li qatt ma saret qabel fil-kapitali tagħna. Huwa spjega li l-istrateġija tal-Ministeru hija li jiżgura li l-kultura u l-arti ikunu verament aċċessibbli għal kulħadd. B'dan il-mod tinħoloq pjattaforma wkoll għall-artisti lokali biex jimirħu fit-talenti tagħhom filwaqt li jwassal prodott ta' kwalità għall-udjenza. Fil-fatt il-Belt Valletta hija fuq l-aġenda tagħna, hija priorità nazzjonali u rridu li nkomplu mmexxu l quddiem il-kultura fil-Belt Valletta bli nagħtu opportunità lit-talent lokali tagħna f'diversi affarijiet li nagħmlu. Pereżempju għadna kemm nidejna sette fejn kien hemm in-New Victorians li kienu l-lead group f'din l-event. U llum għandna drummers minn barra mill-Belġju li qed iferħu il-Belt Valletta dal-għodu. Din hija t-taħlita, it-tiżwieqa biex inkomplu mmexxu l quddiem il-kultura fil-Belt Valletta. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li huwa ta' unur għall-Belt li tkun fost li bliet li fihom ta' spettaklu il-Grupp Internazzjonali Kontricht Dramt. Huwa qal li din hija l-ewwel rappreżentazzjoni tax-xorta tagħha fil-Belt fejn numru daqshekk kbir ta' drummers ingħaqdu biex taw ħajja lil waħda mill-pjazzett sewlenin tal-kapitali. Huwa żied jgħid ukoll li l-parteċipazzjoni u l-għaqda fost il-komunità Beltija u anke fost dawk li jżuru l-Belt huma priorità għall-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Attività li tagħmel parti mill-programm kulturali ġdid għall-Belt Valletta imniedi mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Gburi ħafna li għandna dan għall-grupp li għall-ewwel darba qed joħroġ b'dal kunċett mill-Belt ta' Kontricht fil-Belġju huwa Kontricht Dramt li huwa kunċett interessanti ħafna fejn akkademja żgħira spiċċat b'għexieren ta' drum kits illi jagħtu spettaklu ta' din kwalità. U gburi ħafna li dal-għodu anke għada se jkunu fi Pjazza San George biex jagħtu dal-ispettaklu. Il-grupp Kontricht Dramt bħalissa jinsab f'Malta bħala parti minn Drumfest Festival 2019. Dan se jkompli fil-Park Nazzjonali f'Taqali is-Sibt filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.